Fil-bulletin mediku li twassal mill-professur Charmaine Gauci ġie żvelat illi daħlu żewġ rapporti ta' każijiet ta' trombożi għalkemm sa issa qatt ma kienx hemm konferma jekk hemmx rabta mal-vaċċini li qed jingħataw f'pajjiżna. Żewġ rapporti kienu relatati mal-Pfizer u mal-AstraZeneca. Net News issaqsa lill-professur Charmaine Gauci rigward il-każijiet ta' trombożi wara li ttieħed il-vaċċin u jekk dawn l-istess każijiet waslux għal mewt ta' dawn l-individwi. Meta jkun hemm rapporti ta' xi side effects li huma relatati kemm ma' mediċini kif ukoll mal-vaccines, dawn jiġu investigati mill-Medicines Authority u hemmhekk dawn jibqgħu jsegwu wkoll dawk il-rapporti mal-kliniċi wkoll li jkunu rrapportaw dawn il-każijiet. Il-professur Charmaine Gauci qalet li daħlu b'kollox 119 rapport ta' side effects relatati mal-vaċċin kontra l-COVID-19 li minnhom 77 ħarġulhom effetti minimi wara li ħadu il-Pfizer u 41 wara li ħadu l-AstraZeneca fil-waqt li f'każ partikolari ma kienx hemm rendikont li ma vaċċin l-individwu kien ħa. Mistoqsija oħra ta' Net News kienet dwar it-tqassim ta' tilqima fl-aħħar jiem kif kien hemm bosta li ma natawx il-vaċċin u ntbagħtu lura id-dar. Il-professur Charmaine Gauci qalet li kien hemm dewmien fil-wasla tal-vaċċin tal-Pfizer. Din il-ġimgħa li ġara kien li kellna delay qasira ħafna ta' dawk l-ammonti ta' Pfizer vaccines li kellhom jiġu allura dawk il-persuni li kellhom skadat l-appuntament mexxejn julhom għall-ġurnata ta' wara. Dwar jekk id-dewmien u se jaffettwa ħażin lil dawn il-persuni li ma ħadux it-tieni doża fil-jum li suppost kellhom jieħdu tilqima, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika qalet li dan mhux iqajjem ħafna tħassib. Ma nqogħdux ninkwetaw li jkun hemm xi ġurnata jew tnejn il-differenza fejn l-appuntament eżatt li jkun sar għaliex nafu wkoll li dawn huma l-intervell li għandu jingħata t-tilqim l-ewwel doża u t-tieni doża jkunu saru skont il-clinical trials li jkunu qegħdin isiru. Tul il-bulletin mediku tagħha l-professur Charmaine Gauci qalet li bħalissa 15 il-pazjent fl-ITU bil-pazjenti għandhom bejn 45 u 75 sena. Il-każijiet attivi f'pajjiżna se jammontaw għal 549 kif bejn il-ħamis u l-ġimgħa kellna 48 każ ġdid u fiequ 53 persuna. Fortunatament fl-aħħar 24 siegħa ma kellna l-ebda mewta kaġun tal-coronavirus biex bekk l-ammont ta' vittmi baqa' dak ta' 401. 65,205 huma il-persuni li ġew imlaqma biż-żewġ dożi tal-vaċċin fil-waqt li fl-aħħar ħinijiet kellna 2036 swab test. Intant minn nhar it-tnejn fid-djar tal-anzjani se jiddaħħlu numru ta' protokolli ġodda fosthom li l-anzjani se jkunu jistgħu jitħallew jiltaqgħu flimkien fil-common areas fil-waqt li żewġ persuni jistgħu iżuru lil qraba tagħhom fl-istess ħin.